int l-aħjar dejjem titħaq naħseb l-iktar ħaġa li jgħiduli, apparti li jgħiduli da kun jomok minn tajulek kemm ma jixraqlek, dik l-iktar waħda li nisma'. Imma t-tieni waħda hija int l-aħjar dejjem titħaq. By the way, da mhux dejjem ikolli good mood. Imma hemm ċertu affarijiet li nagħmel ta' kuljum illi bihom inħossni ħafna aħjar, bihom inħossni iktar pożittiv ħanejdu hekk kullum. Għax ilhom jgħiduli wkoll, nixtieq naqsamhom magħkom dawn. Mela, l-ewwel waħda. Number one, ħataraw id-description li għandi stess ma dan il-video li għamilt. Biex taraw dawk l-affarijiet li jiena naħobb naqra l-ewwel ħaġa fil-ħodu. Jiġifieri l-ewwel ħaġa fil-ħodu biex niftakar f'dawk l-iktar affarijiet li qishom iferħuni, jikkalmawni u jitu ktertu perspettiva. Naqra daw l-affarijiet li hemm miktub fit-title tal-video stess. Għax permezz tagħhom jiena qisu niftakar dawk l-affarijiet it-tajbin jekk ngħidu hekk illi jgħinuni ta' kuljum. Però dik id-description ħatarawha wara dan il-video. By the way, ħanitlobkom issa stess jogħġobkom. Jekk minn dan il-video ħadd italmu xi ħaġa, ħatlobkom tagħmlu like, jew share, jew love, u nieħu gost ħafna wkoll waqt li qed isir dal-video wkoll. Jew tgħidulna hi, jew xi ħaġa xxejru f'idejkom. Kien hemm Josette diġà qaltilna hello. Hello Josette. Mela, nistgħu nimxu slide li jmiss. Wara li naqra dak li pejsetilkom fid-description, l-ewwel ħaġa fil-għodu li nħobb nagħmel hija li mmur nagħmel l-exercise. Qabel ma naqbad naħdem jew nibgħat l-emails jew kwalunkwe ħaġa oħra, inħossni vera tajjeb li jkolli l-affarijiet preparati, nilbes is-slipper u mmur ġirja. Jiena personali immur ġirja b'kelb tajjeb il-kelb huwa tal-kunjatu mhuwiex tiegħi u dal-imbierek kelb vera jħobb jiġri vera għandu enerġija allura perfett tal-filgħodu għax bla ma trid tipprova tlaħħaq miegħu u vera nirsisti. Wara normalment nibqa' sejjer dirett il-ġim biex ngħid l-exercise għamiltu fil-għodu għax dak huwa l-aħjar ħin għax imbagħad jibda l-ġen tal-ġurnata u hekk u niġri lemm u niġri law. U qisu fil-għaxija jekk tħalli kollox għall-aħħar taf kif tagħmel kollox b'nofs qalb. Allura fil-għodu inħobb nagħmel l-exercise għax apparti li iferraħni nitħaq niltaqa' man-nies, eċċetera. Inħossni vera mimli enerġija u nkun nista' anke nifoka fuq ix-xogħol li għandi. Apparti minn hekk, jgħinni ħafna wkoll biex innaqqas mill-ansjetà u min-nervi li forsi jkolli. Tajjeb. Mela, kull meta taqbadni burdata ħażina, kif jiġri l kulħadd, apparti li normalment nerġa' nipprova ngħaddi minn dik id-description, ħaniftakar xi ħaġa oħra li terġa' titfani in the right mood, inħobb ħafna fittex dawn il-gruppi fuq Facebook stess. Fejn istibdew jgħidu isma' għandi bżonn recommendation ta' hekk, għaw xi ħadd jaf hekk, għaw xi ħadd jaf x'nista' nagħmel. U dik kont tallimta u vera powerful. Meta aħna ngħinu dik iċ-ċertu sens ta' achievement illi jenna l-xaħad mod personali, ħatatina ħafna kuntentizza u fil-fatt, kull meta nagħmilha dejjem l-istess, isu tik dik iċ-ċertu kimika ġu ġismek illi terġa' titfak f'mood vera tajba. L-aħjar kieku din tista' ssir b'mod reali, ġifieri tkun face to face mal persuna, it-tieni l-aħjar hija b'telefonata, tal-inqas jekk daw it-tnejn ma tistax tagħmilhom tuża Facebook group. Allura dik kan issuġġerilek ħafna. Ma nafx għandi xi slide ieħor li m'għandniex, ħanerġa' ngħidilkom, jekk tallimtu xi ħaġa minn dan il-video, ħanetlobkom tagħmlu like, love u share, jekk jogħġobkom dejjem, ħanetlobkom anke tikkummentaw, għax jekk ikkummentajtu anke ħajder fuq il-wall tagħkom, però l-aktar importanti, iva, aqrawha dik id-description li għandi fil-video. Sorry? Kitbitilna Josette qalet jiena qabel ix-xogħol dejjem nagħmel mill-aħjar u nagħmel mixja ta' 30 minuti u nħossni tajba. Proset, Josette, keep it up għax dik ħatejnek kif tgħin lili wkoll. Ħatlobkom taqraw dik id-description jekk jogħġobkom u ħataqrawha ta' spiss, ġifieri issejvjawha x'imkien fejn tistgħu taqrawha kuljum l-ewwel ħaġa filgħodu. Napprezza ħafna jekk tgħiduli kif mortu biha u jekk tgħinkom ukoll. Narakom.